Jiena, Carmelo Abela, solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. Carmelo Abela ġie konfermat fil-kariga ta' Speaker tal-Parlament wara li l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ressaq il-mozzjoni u nnominaha l-kariga fit-tmexxija tal-ogħla organu demokratiku tal-Istat u tielet l-ogħla pożizzjoni fil-ġerarkija nazzjonali. Il-ħatra tiegħu saret fl-ewwel seduta parlamentari s-Sibt filgħodu. Bħala Speaker tal-Kamra tad-Deputati Abela għandu rwol kruċjali fit-tħaddim tad-demokrazija parlamentari, hekk kif hu responsabbli li jippresedi s-seduti u jigwida l-proċess kollha b'mod imparzjali. Il-Parlament reġa' fetaħ wara l-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju li għadda biex ingħata bidu uffiċjali għal din il-15 il-leġislatura. Hawn saret il-votazzjoni mid-deputati fuq in-nomina ta' Abela bil-Parlament japprova b'mod unanimu mal-ħatra. Fl-ewwel diskors tiegħu Abela tkellem dwar ir-rispett, il-kelma ħilsa u d-dinjità tal-poplu li kkaratterizzaw din l-istituzzjoni. Waqt li ringrazzja lil predeċessur tiegħu l-Dr. Angelo Farrugia għall-impenn u dedikazzjoni fit-tmexxija tiegħu sa mill-2013. Fuq nota personali u anke mozzjonanti ringrazzja lil martu u lidu raba oħrajn għall-appoġġ kontinwu li tawh kemm ilu fil-politika. Fid-dmirijiet il-ġodda tiegħu Carmelo Abela sostna li f'din l-ogħla istituzzjoni il-politika trid tiltaqa' ma' responsabilità u fejn il-kelma għandha tkun libera u dixxiplinata. Jalla din il-15 il-leġislatura tkun leġislatura li issaħħaħ il-fiduċja fil-Parlament, tolli il-livell tad-dibattitu pubbliku, tkun karatterizzata mir-rispett u tkompli tagħti ġieħ lil Malta pajjiżna u lill-poplu kollu tagħna. Bil-ħatra ta' Abela bħala Speaker issa trid issir elezzjoni każwali fuq it-tielet distrett minn fejn ġie elett biex jimtella l-post battal tiegħu bħala deputat. Il-Kummissjoni Elettorali diġà bdiet il-proċedura u qed tmexxi dan il-proċess. L-elezzjoni se ssir nhar il-ġimgħa li ġej 26 ta' Ġunju. Kif irrapportat minn One News sal-aħħar sigħat kienet għadha mhux magħrufa eżatt il-pożizzjoni tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista mmexxija minn Alex Borg. Dan għax Borg baqa' ma żvelax kien beħsibu jagħmel sal-aħħar wara pressjoni mill-estremisti fil-Partit Nazzjonalista li ħarġu qatta bla ħabel kontra l-għażla ta' Carmelo Abela. Biex ipaċi l-fazzjonijiet kollha nomina lill-ex kap Bernard Grech bħala Deputy Speaker, waqt li biex jikkuntenta lill-fazzjoni tal-ex kap ieħor Adrian Delija issa vvota favur Carmelo Abela. Fil-fatt Bernard Grech ukoll ġie approvat b'mod unanimu fil-kariga ta' Deputat Speaker biex issa jkun irid jippresedi l-Kamra fin-nuqqas ta' Carmelo Abela. Bħala proċedura maqbula bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra kien il-Prim Ministru fil-Parlament li jippropona lil Grech bħala Deputat Speaker.